Millum jekk ma tilbis il-maskra se tingħata multa ta' €100. Millum l-ilbis tal-maskri huwa obbligatorju f'kull ħin, mhux biss f'postijiet pubbliċi fuq ġewwa iżda anke fuq barra. Anke jekk tkun waħdek trid tilbes il-maskra. Din il-miżura li tħabbret mill-Ministru tas-Saħħa Chris Fern reġgħet daħlet fis-seħħ matul il-jum tas-Sibt, dan wara li l-Ministru ħabbar li l-varjant tal-Omicron żgur ser jidħol f'pajjiżna fil-jiem li ġejjin. Dakinhar Fern qal ukoll li mhux esklus li jiżdiedu aktar miżuri jekk jiżdied l-ammont ta' nies fl-isptar minħabba komplikazzjonijiet bil-virus. Dwar dan u aktar tkellem il-konsulent u kap tal-Infectious Diseases Unit f'Mater Dei Charles Mallija Azzopardi meta kien intervistat fil-programm NetLive. Il-vaċċin għalkemm huwa effettiv ħafna biex lilek jevitalek li tidħol l-isptar minħabba COVID sever, mhuwiex 100% effettiv. Huwa effettiv ħafna, nafu li huwa effettiv bejn dwar 90%, imma mhux 100%. Il-maskla hija effettiva wkoll imma gejn mhux 100%. Id-distanza soċjali hija effettiva ma gejn mhux 100%. Biss meta toddhom daw flimkien u kull saf ta' protezzjoni huwa importanti, meta toddhom flimkien, is-safety net għal kull individu u allura bħala popolazzjoni wkoll Maltija hija importanti li kemm nieħdu l-vaċċin, nieħdu l-booster importanti ħafna, nilbsu l-maskli biex nevitaw li nittrażmettu l-infezzjoni bejnietna u nżommu d-distanza soċjali. Again, nisħaq li qegħdin ngħixu f'dinja fluida, ġifieri hemm inċertezza. Iżjed ma tieħu prekawzjonijiet iżjed aħjar. Once li jibdew jiżdiedu ħafna il-każijiet bħal ġara postijiet oħra, once li ħarablek l-asfur minn idejk, huwa diffiċli ħafna biex terġa' tikkontrolla s-sitwazzjoni. U għalhekk di il-miżura ta' li jintlibsu l-maskli kullum kien. Intant fl-aħħar 24 siegħa pajjiżna reġistra 111 il-każ ġdid ta' COVID-19 filwaqt li fihom il-virus 67 persuna biex bekk il-każi attivi f'Malta u f'Għawdex bħalissa jammontaw għal 1408. Skont l-aħħar aġġornament fuq Facebook, l-awtoritajiet ħabbru li l-pazjenti rikoverati fl-isptar Mater Dei naqsu għal 21 meta ħarġu mill-isptar żewġ persuni. Dan filwaqt li fl-ITU għadhem 3 persuni li għandhom komplikazzjonijiet bis-sintomi tal-coronavirus. Fl-aħħar sigħat ħadd ma tilef ħajtu bil-virus biex bekk l-ammont totali ta' mwiet bil-virus jibqgħu jammontaw għal 470.